miġburin f'dar missierna tas-sema irroddu ħajr lill-Alla għaliex hu l-għajnuna tagħna u dak li jżommna l-bot minn kull dnub. Għalhekk minn qalbna llum nofrulu s-sagrifiċċju tagħna u rroddulu ħajr għat-tieba kbira li dejjem juri magħna. Nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi nqumu bilu jifqa' u nkantaw flimkien. L-arkanġli missier il-bnedmin. L-isem tal-missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-kol. U miegħek ukoll. Ġejna mill-bot, ġejna mill-qrib, hawnhekk fid-dar ta' Marija s-Santwarju ta' Pinu. Ġesu sejjer ikellimna llum. Fid-dinja u t-tajjeb, imma madwarna u ġo fina hemm ukoll il-ħażin. Ejjew nibdew din il-qudiesa, nistieden anke lilek li qed issegwina mill-isptar, mill-faċilità korrettiva, mid-dar. Int fejn int? Ejjew nidħlu fina nfusna. Nindunaw kemm Alla jieħu paċenzja bina u nitolbuh jaħfrinna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-lemi u bil-ħallejt ġimrieti. Ħtija tiegħi l-akbar, ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Qazza Marija dejjem Verġini l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien. Glorja l-Alla floli tas-smawiet. U paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, nberkuk, naturawk, natuġi, rodulek ħajra glorja kbira tiegħek, mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi dubit tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dubit tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħen għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek floli Ġesu Kristu. Mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' das santwarju. Nitolbu ħenna għalina mulej aħna għaddejja tiegħek. Kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Erf. M'hemmx għal ieħor ħliefek li jieħu ħsieb kollox biex ikollok turieq imma qtajtx il-ħaq ħażin. Għax is-seta tiegħek ilha għajn tal-ġustizzja u għax int sit ta' kollox lil kulħadd tagħder. Int turi saħħtek ma' min ma jemminx fil-kobor ta' setetek u trażżan il dawk li għalkemm jafuha iqumu kontrija. Għax sit il-qawwa inti tagħmel il-ħaq bil-ħniena li lna tmexxina bit-tieba kbira. Għalkemm għandek is-seta issiba wkoll meta trida. B'dan l-emir inti għallimt lill-poplu tiegħek li l-ġust għandu jkun twajjeb. Din it-tama sabiħa li inti tajt lill-uliedek li inti tagħti żmien għall-indiema tan-nubietom. Il-kelma tal-mulej. Raddu ħajr lill-Alla. Mulej int twajjeb u taħfer. Int sidi twajjeb u taħfer. Kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għati widhem mulejja talba tiegħi. Isma' l-leħen tal-ilfiq tiegħi. Il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinxteħtu quddiemek u jissebħu ismek, Sidi. Għax kbir int u hemm ejjel tal-għaġeb tagħmel. Int waħdek Alla. Mulej int twajjeb u taħfer. Int Alla Sidi, ħanin u twajjeb. Id-dum biex tagħdab, kollok tieba u fedeltà. Ħares lejja u ħenna għalija. Għati qawwa lill-qaddej tiegħek. Mulej int twajjeb u taħfer. It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawlo Apostlu lir-Rumani, ħuti. L-Ispiritu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna lanqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispiritu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu, bit-tnejjid li ma jistax jitfisser